Malta u l-Italja minn dejjem kellhom relazzjoni mill-qrib, dan jista' jkun minħabba similarità fil-kultura, tradizzjonijiet, l-ikel u l-istil ta' ħajja li ngħixu. Iżda l-aktar ħaġa li żżomna daqshekk qrib hija żgur il-pożizzjoni ġeografika tagħna. Fl-2017 il-Belt ta' Matera fir-reġjun ta' Basilikata se tkun il-Belt Ewropea għall-kultura u għalhekk it-Taljani ħassew li għandhom jikkoperaw mill-qrib ma' Malta. Hekk kif il-Belt Valletta se tkun il-Belt Kapitali Ewropea ta' qabel il-Belt Taljana, kif jgħid il-President tal-Kamra tal-Kummerġ bejn l-Italja u Malta, Victor Camilleri. Kapitali tal-kultura Ewropea li hija ħaġa importanti ħafna kemm għall-Belt Valletta mbagħad sena ta' wara fin-19 għal-Matera u bekk bdiet il-kooperazzjoni bejn il-Basilikata u l-Kamra tal-Kummerġ tagħna ġo Malta. Għal dan il-għan matul tmiem il-ġimgħa estiż anki minħabba l-Festa ta' Santa Marija qed jiġi organizzat festival The Extraordinary Italian Taste Carp Diem Edition mill-istess Kamra tal-Kummerġ sabiex ikompli qarreb lil dawn iż-żewġ pajjiżi flimkien. Dan huwa wine festival, imma huwa food festival fl-istess ħin u l-idea hija li nkunu nistgħu nintroduċu lokalment il-prodotti ġenwini li għandha din reġjun. Lan ta' din il-kamra huwa li tibni relazzjonijiet kummerċjali b'saħħithom bejn in-negozjant Taljan u dak Malti. Saħna qegħdin nagħtu hawn servizz. Kemm il-negozjant Malti li jrid jagħmel business ġol Italja u viċeversa it-Taljani li jridu jiġu hawn kemm biex ibgħu il-prodotti tagħhom u kemm fl-istess ħin biex ftit minnhom anke biex jiftu xi attività kummerċjali ġo Malta. Intant fetaħ dan il-festival f'taslim għall-Ministru għat-Turizmu Edward Zammit Lewis fejn qal li għandha titkompla l-ħidma bejn iż-żewġ pajjiżi sabiex l-aspett kulturali jibqa' jsaħħaħ l-immaġni ta' destinazzjoni sofistikata li toffri l-aqwa attrazzjonijiet tal-arċipelagu tal-Mediterran. Waqgħu wkoll f'dawn l-aħħar snin it-turisti Taljani f'Malta żdiedu, tant li fis-sena 2015 kien hemm żieda ta' 10% aktar mis-sena ta' qabel, kif ukoll il-jiel tat-Taljani f'Malta żdiedu bi 18.5%. Il-Ministru Zammit Lewis temm jgħid li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena diġà kien hemm 129,000 turist Taljan li żaru pajjiżna, jiġifieri żieda ta' 8.5% fuq is-sena l-oħra.